tissok tal-ħidma mill-Enea Malta biex tipprovdi konnessjoni tal-alternattivi għal dawk iż-żoni madwar iċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Marsa. Dan biex tkun żgurata s-sigurtà tal-provvista lill-klijenti fl-istess żoni. Bil-għan li dawn il-klijenti ikollhom l-elettriku fl-inqas ħin possibbli, dawk li kienu mqabda mal-kejbils u l-apparat li sofreu ħsarat bin-nirien ta' nhar it-tlieta, ingħataw il-provvista tad-dawl temporanjament permezz ta' konnessjoni oħra. Jidher li dan il-metodu qed iżid pressjoni fuq partijiet oħra tal-grid tal-istess reġjun. Għal daqstant, l-Enea Malta qed tafżal il-klijenti tagħha li fil-ġranet li ġejjin jista' jkun hemm qtugħ ta' dawl f'xi nħawi li jieħdu l-elettriku miċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Marsa. Il-ħsarat ta' nhar it-tlieta affettwaw uħud mill-modi alternattivi ta' kif l-elettriku jasal għand il-klijenti fl-istess inħawi. Minħabba f'hekk, l-Enea Malta qed taħdem biex ikolla konnessjoni ta' alternattivi ħalli tkun f'qagħda ħjar li tilqa' l-ħsarat oħra li jistgħu jinqalgħu mingħajr ma tkun affettwata l-provvista. L-istess ħidma qed tgħin ukoll biex treġġa' lura l-flessibilità u l-istabbilità tal-grid, filwaqt li tnaqqas il-pressjoni minn fuq konnessjonijiet li qed jintużaw bħalissa. Intant il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammit Lewis se jaħlaq b'urġenza fejn kien trattat dak li seħ nhar it-tlieta. Dan meta numru ta' titjiriet ma waslux jew ma telqux fil-ħin mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta minħabba l-qtugħ tad-dawl. Fl-istess laqgħa kienu msejħa rappreżentanti mill-Malta Air Traffic Services, mill-Malta International Airport u r-regolatur tal-avjazzjoni ċivili. Il-Ministru Zammit Lewis tala pa' r-rapport tekniku li għandu jiġi preżentat lir-regolatur tal-avjazzjoni ċivili immedjatament. Dan għandu jinkludi rimedji sabiex iservi ħalli situazzjoni bħal ta' nhar it-tlieta ma terġax tirrepeti ruha.